God save the King! Ir-Re Karlu III ġie inkurunat bħala l-kap tal-Monarkija tar-Renju Unit waqt ċerimonja solenni li saret f'Westminster Abbey f'Londra. Fil-waqt li r-Re Karlu ħadan l-irwol immedjatament wara l-mewt ta' ommu ir-Reġina Elisabetta II f'Settembru li għadda, l-inkurunazzjoni tal-ogħla membru tal-Monarkija dejjem issir wara li jiġi proklamat is-suċċessur. Ir-Re Karlu sar l-akbar kap tal-Monarkija fl-istorja tar-Renju Unit u se jibqa' wkoll imniżżel fl-istorja bħala l-aktar monarka li dam fl-eredja tron. Fl-isfond ta' temp tipikament Ingliż, ir-Re Karlu akkumpanjat minn martu Camilla telqu mill-Palazz ta' Buckingham għal ħabta tal-11 ta' filgħodu, ħin ta' Malta. U ma ntlaqgħu bin-noti tal-Inju tar-Renju Unit u minn eluf ta' persuni li nġabru fit-toroq, buħut minnhom ilhom hemm għal diversi jiem. Ir-Re u Reġina rikbu fid-Diamond Jubilee State Coach, karozzella li saret riċentament u l hija magħmra bl-arja kundizzjonata fost affarijiet oħra. Il-karozzella kienet akkumpanjata minn korteo u l-membri tal-kavallerija, jew aħjar il-Household Cavalry, u għaddiet minn fost l-applaws mill-fulol kbar li nġablu tul il-rotta li għadda minna l-korteo. Biex wara f'nofsinhar bdiet iċ-ċerimonja tal-inkurunazzjoni li tmexxiet mill-Arċisqof ta' Canterbury, Justin Welby. Għal piddoq tal-qniepen u l-fanfarra ċerimonjali daħlet ir-Reġina Camilla. Wara daħlu l-kuruni tar-Re u Reġina biex imbagħad daħal ir-Re Karlu. Fost dawk li żammew il-man tar-Re kien hemm il-Prinċep George, it-tieni eredi tar-Renju Unit. Flimkien magħhom daħlu l-Prinċep ta' Wales, il-Prinċep William, l-eredi tat-tron u martu Kate. Din iċ-ċerimonja kienet segwita minn miljuni kbar ta' persuni minn madwar id-dinja kollha u għalija attendew fost l-ogħla maxxejja fid-dinja. Fost dawk li attendew din iċ-ċerimonja kien hemm id-Duka ta' Sussex, il-Prinċep Harry, iżda martu Meghan ma attenditx. L-Istat Malti ġie rappreżentat mill-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura tiegħu. Iċ-ċerimonja kienet ibbażata fuq liturġija beruq fi tradizzjoni antika, sinonima ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. L-Arċisqof Welby introduċa ċerimonja fejn ir-Re Karlu kien proklamat bħala Re indiskutibbli tar-Renju Unit quddiem il-kongregazzjoni li esprimiet il-fiduċja tagħha blajta God Save the King. Wara ir-Re Karlu III ħalħalfa li jaqdi l-irwol tiegħu fedelment u b'dedikazzjoni assoluta lejn il-poplu fejn ikkonferma li jirrispetta dejjem il-liġi. Wara li ħallek kim sejjaħ Coronation Oath, ir-Re Karlu ddikjara lilu nnifsu bħala protestant fidil lejn dan it-twemmin. Imbagħad ir-Re Karlu poġġa bil-qiegħda fuq is-St. Edward's Chair, it-tron li għandu ma' 700 sena ta' storja. Hemm irċieva qatt kbir ta' rigali bħala l-kap tal-Monarkija fosthom ix-xettri u ċurkett. Wara tpoġġiet fuq ras ir-Re Karlu il-kuruna biex bekk ġie nkurunat bħala l-kap tal-Monarkija Brittanika. Mal-mument li tpoġġiet il-kuruna fuq ras ir-Re, ġie sparat salut minn the King's Troop Royal Horse Artillery li kienu stazzjonati f'Horse Guards Parade. Iċ-ċerimonja tal-inkurunazzjoni solenni intemmet bir-Re minn fuq is-siġġu u jpoġġi fuq it-tron fejn raġġeħ lil missieru, il-Prinċep Philip, u lil membri tal-kongregazzjoni li min-naħa tagħhom ħalfu lealtà assoluta lejn il-kap tal-Monarkija. Karlu III der emozzjonat immens hekk kif ibnu William ħal ġurament tal-obbedjenza leh. Għal-ħabta tas-sija r-Re beda triqtu lura lejn il-Palazz ta' Buckingham permezz tal-karozzella tad-deb li għandha mal-260 sena. Tradizzjoni antika li seħet fi ċerimonja li ħadet lura lir-Re l-palazz saret bis-sem tal-forzi mibgħuta minn kull stat tal-Commonwealth. Il-forzi armati ta' Malta kienu involuti waqt din iċ-ċerimonja. Mal-wassa tiegħu fil-palazz ir-Re Karlu III daħal fil-ġnien fejn ġie milquh minn 4,000 soldat. Iċ-ċelebrazzjoni ta' jum l-inkoronazzjoni intemmet bil-kap tal-Monarkija Ingliża flimkien ma' martu Reġina, it-tnejn bil-kuruna fuq rashom u l-familja tagħhom ħarġu jselmu u jxeru lil-eluf ta' nies li nġabru quddiem il-palazz. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Roberta Bela awgura lir-Re u lir-Reġina għal din il-ġurnata speċjali għalihom u għall-familja reali. Dr. Bela awgura li relazzjoni b'saħħitha bejn Malta u r-Renju Unit tkompli tissaħħaħ fil-Commonwealth.